F'konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta filgħodu, il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela spjega fid-dettall il-miżura ambizzjuża ta' aktar tnaqqis fit-taxxi għal kulħadd jekk il-poplu jagħti l-fiduċja lill-Partit Laburista biex jibqa' jmexxi il-pajjiż. Il-Partit Laburista huwa l-partit illi jippremjak tal-bżulija. Għalhekk se nerġgħu innaqsu t-taxxi. Jekk il-poplu Malti u għawċi afdani bl-ewwel mandat tiegħi, fil-leġislatura li jmiss se naqsu it-taxxa ta' dħul, jiġifieri l-income tax, billi inwessaw it-tax bands. Il-Prim Ministru qal li dan se jkun l-akbar twessih fit-tax bands fl-istorja, 3 darbit aktar mill-akbar żieda li saret sa issa qabel il-budget tal-2017 li bih se jibqa' 66 miljun euro fil-bwiet tal-familji, tal-ħaddiema u ta' nies li jaħdmu għal rashom. Il-ħaddiema kollha u l-familji tagħhom, speċjalment dawk bidħul baxx u medju, se jħossu l-ikbar impatt pożittiv. Il-bands tat-taxxa se jitwessaw b'1,700 euro. Id-dħul mhux taxxabbli għal ġenituri se jitla minn 10,500 euro għal 12,200 euro. Id-dħul mhux taxxabbli għal persuni brata singola se jitla minn 9,100 euro għal 10,800 euro. Id-dħul mhux taxxabbli għal persuni miż-żewġa se jitla minn 12,700 euro għal 14,400 euro. Ma dan it-tnaqqis fit-taxxa se jkun hemm ukoll iċ-ċekkijiet ta' rifużjoni b'investiment ta' 24 miljun euro fis-sena. Il-mexxej Laburista qal li lin-nies, il-familji, il-ħaddiema u dawk li jaħdmu għal rashom se jirċievu 90 miljun euro fis-sena u bit-tnaqqis fl-income tax se jibqa' iżjed flus fl-idejn li jistimulaw aktar tkabbir ekonomiku. B'dawn iż-żewġ miżuri f'daqqa, kull persuna li tħallas it-taxxa se tgawdi minn tal-anqas 255 euro fis-sena sa massimu ta' 365 euro fis-sena fil-but tagħha bejn tnaqqis u rifużjoni. Għall-ewwel darba wkoll se tonqos ir-rata tat-taxxa korporattiva minn 35% għal 25% fuq liħ ta' 250,000 euro. Min igawdi minnha se jifranka mal-25,000 euro fis-sena. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri qal li din il-miżura waħedha se tieħu lin-negozji f'pajjiżna għal pass li jmiss. Issa jmiss li l-Gvern ikompli juri kemm verament bil-fatti huwa pro-market. U għalhekk bit-tnaqqis tal-corporate tax kif imħabbar illum stess mill-Prim Ministru fl-eventwalità tal-programm elettorali tal-Partit Laburista fil-Gvern, ħankun qed naraw li nagħtu impetus ġdid tagħna sabiex ikun ukoll sors ta' dħul ieħor lill-istess negozji tagħna. Dħul li ovvjament ħajkun qed iservi sabiex ikompli isaħħaħ in-negozji f'pajjiżna. Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana ta' spjegazzjoni dettaljata tal-finanzi rispettivi għal din il-miżura u qal li ħares il-qudiem li titwettaq fil-futur qrib. Maħniex ħankunu qegħdin inwedu tnaqqis fit-taxxi u li nżidu ċ-ċekkijiet u nimplementawhom fl-aħħar sena tal-leġislatura. Żgur mhux se jkun il-każ. Kif l-aħħar budget illi kellna kulħadd kienet jitkellem illi dak kien budget soċjali illi wieżen in-nies bl-aktar mod sostanzjali, hekk ukoll inħares illi fil-budgets illi ġejjin, ġifier fil-5 li ġejjin tal-leġislatura illi jmiss, dan il-Gvern ser ikun jista' jimplementa dawn il-wedi.